Ftit snin pajjiżna kien xhud tal-formazzjoni ta' bosta bands li jiktbu lirika bil-Malti. Fosthom Dune, band li minkejja li milix li twaqfet, diġà għamlet isem għalija nfisha minħabba l-kwalitajiet tal-mużika li tipproduċi. Dune ġew waqfa bħala grupp fl-2017. Bdejnieh jiena u l-ħabib tiegħi Mark Abela, magħruf bħala Zizza, tal-kantant u l-kantawtur prinċipali tal-Brodu. Ma' żmien daħlu ħbieb kbar oħrajn tagħna bħal Justin Gallia, kantant, Ryan Refalo, kitarrist u Paul Torpiano, keyboard player. Nedejna l-grupp għall-ewwel darba fl-2017 kunċertin privat l-Offbeat il-Belt. Mbagħad matul l-2018 u l-2019 irrekordjajna l-album tad-debut tagħna, il-ħlas, ġabra ta' kanzunetti pop bil-Malti maġburin madwar it-tema ta' it-tmimijiet, endings, li mbagħad ġie mniedi f'Lulju ta' din is-sena il-Belt. Naħseb l-iktar importanti meta wieħed jikteb li l-ewwel xogħol jisma' ħafna u jisma' fil-wisa. Għaliex dana bħalma ta' dak li jkun kittieb inti ma tistax tikteb tajjeb jekk inti m'intix qiegħed taqra ħafna, għaliex mingħajr ma trid issib ruħek taqa' fit-trappoli ta' varji klixejiet, dak li tipproduċi ma jkunx ħaj, ikun mejjed u jiena nemmen li kull xogħol ta' arti jrid ikun relevanti għal kuntest tiegħu, jew bħala riflessjoni jew l-azzjoni tiegħu, jew nkella jekk hemm bżonn anke bħala reazzjoni lejh. Ġifieri l-iktar konsiderazzjoni importanti naħseb huwa li wieħed jisma' ħafna u fil-wisa. Għalkemm huwa interessanti li nħarsu lejn ix-xogħol ta' Dune fih innifsu, naħseb li tajjeb ukoll li naraw il-xogħol ta' Dune fil-kuntest aktar wiesa'. Dune ma tfaċċawx minn imkien, ix-xena tal-mużika li qegħdin jieklu u jxorbu minnha u jitimgħu lura fiha. Id-Dune hija waħda li tmur lura għal bosta snin. Laqatni dejjem kumment mill-grupp Brodu illi dawn ħarsu lura anke lejn dak illi kien Fada David u l-MSSP Guitar Group fis-snin 70 u allura anke ċertu armoniji u ċertu elementi ta' kważi naività fil-mużika, fil-kitba tal-lirika għall-mużika Maltija ġej anke minn dak il-materjal ta' snin 70. Ma jkunx dejjem evidenti naturalment, imma l-fatt li jkun qiegħed hemm kważi ħalli ngħidu hekk fid-DNA ta' dak li huwa qed jiġi ppreżentat f'sens kontemporanju, allura naħseb li tajjeb anke li nagħmlu din l-osservazzjoni. Smajt it-tokki tal-arloġġ, it-tokki tal-arloġġ. Il-Malti huwa l-lingwa li aħna li trabbejna nitkellmu il-Malti fih dan il-familji tagħna jippermettilna li nesprimu ruħna li żjed b'onestà u b'leġittimazzja li jiena nemmen li hija xi ħaġa fundamentali meta wieħed jikteb kanzunetta li issemmih anki subkonxjament dik l-onestà dejjem ikun qiegħed ifittixha u meta ma tkunx hemm il-kanzunetta ssofri ħafna. U l-Malti huwa l-lingwa li fiha aħna nistgħu nesprimu ruħna bl-iktar onestà. Ngħid għalija kull meta provajt nikteb kanzunetti bl-Ingliż u mbagħad nara x'ikun ir-riżultat ma jkunx l-istess bħal kanzunetti bil-Malti u naħseb li dik hija raġuni għaliha. Il-Malti minnu nnifsu huwa suq iżgħar għax naturalment aħna popolazzjoni iżgħar jiġifieri n-numru ta' semmija dejjem ħajkun din natura inqas. ċerta appoġġ jeżisti. Ovvjament bad fil-wisa tal-infrastruttura tal-pajjiż xi nuqqasijiet hemm u fil-fema tiegħi l-ewwel nett neħtieġu iżjed spazji fejn wieħed jista' jeżibixxi l-mużika tiegħu u fl-istess ħin ikollu l-opportunità li mill-inqas jifdi l-ispejjeż u jekk jista' jkun iħalli profit żgħir ukoll kultant fuq mill-mezzi medjatiċi hemm ċertu nuqqas ta' fantażija li uħud mill-aqwa artisti tagħna uħud mill-iżjed xogħlijiet interessanti, riverenti, innovattivi ma nagħtuhomx pjattaforma li forsi jistħoqilhom.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.